Merħba lil dawk kollha li qed seguna jiena Luke Gallia u nilqakom mal-poddata Marka Paġna. Marka Paġna huwa serja ta' poddati fejn fiha ħankun qed niltaqgħu ma' numru ta' kittieba u nsur nafuhom aħjar permezz tal-kotba li jħobbu jaqraw. Illum magħna għandna lil Francesco Grech, kittieb u manager tal-kultura. Francesco, kif int? Tajjeb, ta' inti? Jiena alright, ta' lest biex ikonna diskussjoni tajba, jiena Francesco ilna nitqu hawnhekk ftit u naħseb ġejja diskursata ħelwa. Tajjeb. Mela, x'ktieb għażiltilna, Francesco? Mela, jiena għażilt kissirtu kull imkien. Għażil dan il-ktieb l-għonetti u għawet mill-aktar kodba reċenti għanni kif rajt so għadu frisk fil-memorja. U għażiltu għax oġobni, ovvjament oġobni il-tema tal-ambjent. Imma toġobni u koll il-tema kif l-outreach f'dal-kas Sara Kallejjar nexxila toħroġ l-umanità permezz tal-ambjent. L-umanità tan-nies illi mhux biss qed jitilfu forsi d-dar tagħhom, qed jitilfu part mill-istorja ta' ħajjithom, mill-passat tagħhom. U naħseb Sara Kallejja għamletu vera b'mod intelligenti. Jiena meta kont qed naqra l-ktieb ħassejt li qisu bejn protesta u bejn eleġija għal dak li ħanitilfu jew qed nitilfu għax ma sax tuża verb wieħed. Eżatt. U li tagħmel naħseb sabiħ u vera interessanti Lara u għal fatt li intu taqrah mhux qed tipprova tibbrainwash għal xi ħadd dwar l-ambjent, imma qed titik storja ta' bniedem, ta' persuna, u qed turi kif l-ambjent li tgħix fih il-persuna huwa imur hand in hand ġifieri mal-ħajja tal-persuna. U forsi ħafna drabi dik li ninsew aħna li l-ambjent mhux biex tissiġra, imma forsi l-istorja li hemm madwar dik is-siġra jew id-djar il-qodma mhux biss għax huma hija dar qadima u għandha wirt arkitettoniku, ma anke l-istejjer li għandhom dad-djar. Eżatt, u fil-fatt jiena ħassejt li l-idea ta' home li diġà kellna diskussjoni dwar l-idea ta' home kif tiġi tradotta fil-Malti. Ma nafux jiena at least ma nafx kif titraduċija, imma vera ħassejtu f'dan il-ktieb, insomma f'din il-ġabra ta' novelli, għax issu dejjem qed ikun hemm sens ta' displacement kbir għax minħabba dak li qed jiġri fuq livell ta' fis-soċjetà qed jiġi wkoll fuq il-livell tal-individwu. Eżatt, u tara wkoll pereżempju speċjalment nies li għandhom ċerta età wkoll li ovvjament raw l-akbar bidla probabbli, mhux forsi ġenerazzjoni tagħna, ma huma raw l-aktar bidla. L-akbar bidla l-fatt li anki huma meta kienu żgħar kienu jilagħbu f'da djar qodma li issa litteralment m'għadhomx jeżistu. U tara sens ta' mhux biss nostalġija, ma sens ta' li jisom ħossu li m'għadhomx jappartienu għal dak il-post. U naħseb xaġa li jridu noqgħodu attenti għalija naħseb jien bħala soċjetà, ċoj għalhekk għażilt lilu għax naħseb li huwa jolqot tema kontemporanja li għaddejja minn s-soċjetà Maltija. U naħseb jiena hija waħda mill-problemi tal-fatt li s-soċjetà li nkollu qed tinbidel u tinbidel mhux in terms of social class biss jew livellu ta' edukazzjoni manka ta' x'inhu jiġri fl-aspett ambjentali tagħna, jiġifieri dawn id-djar li qed jaqgħu qed jinbnew flats ħafna flats fuq xulxin gabubi, in-nies li jgħixu fihom, l-istejjer tagħhom, u għadna ma nafu xejn. U dat tibdil li ġara f'dawn l-aħħar let's say 20 sena, issu ma nafux x'inhu jiġri f'livell. Ħaġa oħra li tagħmel interessanti Lara fil-kitba tagħha tqabbel l-istejjer tal-flettijiet ma' djar. Is-soltu meta jkollok dar hemm xi ħaġa li hija aktar fissa ngħidilha jiena. ċoj hemm familja li toqgħod fiha eċetera. L-flettijiet ħafna drabi li jinkrew eċetera, m'għandekx xi storja li għaddejjem fissa ma hemm dak tibdil kif qed tajjeb inti kontinu. Eżatt, it-tibdil tan-narrativa dejjem tibdil. Eżatt. Kittieba bħal enidu l-Lara x'ovvjament nitkellmu fuq kissirtu kollhom kien, ma kittieba bħal Lara li huma konxi ta' x'inhu jiġri fl-ambjent. X'taħseb dwar il-post tagħhom jew il-ħolqa bejn l-ambjent u l-letteratura? Interessanti din mistoqsija. Ara, ħafna drabi
ċe ħafna kittieba jgħidu dwar l-ambjent, ċe l-ambjent ma bedix mhix xi ħaġa xi fenomenu ta' issa. Ħafna anzi mill-awturi. Eżatt, minn dejjem kien hemm l-ambjent bħala element ta' ispirazzjoni fl-awturi. Li huwa interessanti naħseb jiena speċjalment ħarġa nsemmi Lara f'dal każ huwa li d-darba qed naraw it-telfin tiegħu u miegħu maħniex nitilfu l-ambjent biss ma l-umanità. Ħafna drabi aħna nisemgħu din l-idea li tlifna siġra forsi hija mezz ossiġnu eċċetera, ma huwa interessanti kif nitilfu l-istejjer ta' dawn in-nies, nitilfu l-istorja tagħna bażikament. Dik li tagħmel interessanti naħseb il-link bejn il-letteratura u l-ambjent. Interessanti fil-fatt għax jiena nħoss li għalija dan il-ktieb meta qrajtu ħassejt sens ta' repetizzjoni u li ġofija beda jqanqal xeba frustrazzjoni għax bdejt ngħid illallu erġajna imma eżin ħansemmi dal-eżempju għax qed nitkellmu dwar l-affarijiet. Jiena ili noqgħod ġod dar tiegħi ħaltar xejn għal dawn l-aħħar 6 snin. U kemm ili noqgħod hemm dejjem kull sena dejjem jibdew jirranġaw dar ġdida. U irrealizzajt kemm għandha raġun Lara dan il-frustrazzjoni lejn l-ambjent għax il-ħin kollu tisma' dawn il-ħsejjes tara dawn l-affarijiet jinbidlu qarajt ħallihom li dawn id-djar ħajbqgħu djar mhux se jiġu flats fil-main road mbagħad qed jiġu imma l-inqas fl-isqaqien qed jibqgħu djar. Imma il-frustrazzjoni li ħassejt meta kont qed naqra dan il-ktieb vera qabadni. Ma stajtx nuħu kont il-baħar nipprova naqra ma stajtx nuħu gost għax vera bdejt frustrat. U ma nafx għazzaċ kont ngħidlek il-verità, imma l-punt huwa li l-ekokritika naħseb jiena naħseb għalija dawn l-istejjer jaqgħu taħt il-klassifika naħseb ta' ekokritiċiżm, ekokritika naħseb tiġi bil-Malti. Huwa importanti fil-fatt ġarajna aktar poeziji riċenti ta' Rita Saliba minn wara l-ġieġa li huma l-istess. Ġifieri inti kull jkollok li fuq l-ambjent tikteb? Ġieli ktibt fuq l-ambjent fil-verità, mill-tip li pubblikajt m'għandix fuq l-ambjent, imma ġieli ktibtu pubblikajt online għax inhu gost nippubblika online. Nikteb fuq l-ambjent għax naħseb again hija waħda mit-temi soċjali l-aktar rikorrenti f'da żminijiet u naħseb li għandna bżonn nitkellmu fuqha. Naħseb mhux ħatkun hija waħda mill-akbar issues li ħanaffaċċjaw aħna bħala ġenerazzjoni u l-ġenerazzjoni futuri. Ġifieri u naħseb l-awturi anki bir-relevanza tagħhom importanti li highlightjaw din it-tema. Ħaġa oħra li tagħmel Lara wkoll li hija semmi t-tema ta' djar abbandonati. Pereżempju jien niftakarni meta kont żgħir konna morru niġġu ġada d-djar abbandonati u toqgħod timmaġina l-istejjer tan-nies, eċċetera, li kienu jgħixu hemm. Ġifieri, again, dan huwa kollu l-ambjent, ġifieri li t-tfal aħna li konna tfal, kien jena noħolmu dan l-ambjent. Forsi t-tfal tal-lum m'għandhomx dik il-libertà ta' ħolm fl-ambjent tagħhom. Ekku, le, interessanti. Najlek il-verità fakkarni, meta kont żgħir jiena u li kont nagħmel l-istess. Meta kunu jimnew xi djar ġodda niftakar li kienu rari dak iż-żmien jew tmur tara xi dar abbandonata niftakar aħna konna noqogħdu noħolmu ngħidu hawnhekk hawn il-kċina pereżempju timmaġina n-nies. Eżatt, timmaġina n-nies. Ġoddin iż-żar, apparti li timmaġina n-nies. Jiġifieri isna qed nitilfu ħafna wkoll il-karattru li jsawwarna fil-verità. Cultural memory naħseb. Eżatt. Jiġifieri naħseb huwa importanti li ktib bħal dan jinqara u ktib bħal dan jinxteret għax naħseb huwa importanti ħafna għall-arfin tagħna ta' x'inhu jiġri fis-soċjetà. Francisco, nixtieq taqra nasilta minn kissirtu kollhom kien min għandu l-ktieb jista' jsegwi fuq paġna 10. Mela. Ix-xajra villaġġ żgħir u ftit huma n-nies li jgħixu hemmhekk matul is-sena kollha. Ħafna kienu jiġu għal 6 xhur biss igawdu x-xatt kwiet.
Fix-xitwa l-maltemperaturi rwiefen hemmhekk huma xi ħaġa fenomenali. Ir-riħ tistħajlu xi kelb irrabjat qiegħed iħuf wara twieqi ta' darek. U l-baħar jola s-sulari sakemm fl-aħħar jispiċċa jitfarrak waħdu mal-blat xieref. Bekk ħafna jiddeċiedu li fl-istaġuni aktar kissin idabru rashom lura lejn ħaż-żabbar. Imma Rosie sajfu xitwa hemm, dejjem. Għalkemm ma kienx toqgħod fejn il-baħar kienet ixxomm dik ir-riħa tal-mamielaħ minn kull imkien. Magħmul minn diversi niżliet paralleli li kollha jagħtu għax-xatt. Il-baħar fix-xajra tarah tħossu f'imnifsejk ma' kull kantuniera. Imma mhux din l-aħħar sena. Minn meta waqqgħu id-djar ta' ħdejja u dik li tmiss mal-parapett ta' wara, hekk kollha f'daqqa, Rosie ma tafx laqta. Flok riħa ta' melħ ma' kull imkien, hemm riħa ta' terrapien u ġir. Flok ħsejjes tal-bejt ta' safar fir-rebbija ħaxxu x'imkien ma' siġra tal-arinġ fil-ġnien, hemm ħosta ġiger li taqqablek il-volja li tgħix il-ġurnata. Flok jilqek ir-rax sabiħ tal-baħar dejjem imċaqlaq tax-xajra hekk kif tiftaħ l-antiporta li issa qed tkun rarament miftuħa, tilmħek daħna bajda ta' trab ta' tfarik ta' ġebel li titħollok f'għajnejk. Din hija silta ħelwa fis-sens, ħelwa. Jien għażilt għax tur il-kuntrast. U taqbel ħafna ma dak li konna qegħdin ngħidu fis-sens anke ta' displacement li anke mill-fatt li pereżempju hawnhekk hawn miktub li l-antiporta li qabel kienet tkun miftuħa issa m'għadix. U ejja ngħidu wkoll f'sens ta' landscape ħafna postijiet issa ma għandhom antiporti. Eżatt. Ara kemm qed tinbidel l-idejat u l-arfin kulturali. U s-soċjetà, eżatt. Anki jien naraw wkoll minn aspett psikoloġiku wkoll, ċe anki l-fatt li inti stajt ħalli l-antiporta miftuħa, awtomatikament isek id-dar tiegħek hija miftuħa n-nies, pereżempju. Issa lum il-ġurnata li talaqa maħabba trabbijiet, eċċetera. Ġifieri hemm element ukoll ta' solitudni naħseb jiena toħroġ minn dan l-aspett. Ekku, li wkoll qed tidher fis-soċjetà tagħna fejn isek ma tafx min joqgħod ħdejk mal-ġirien tiegħek, il-ġirien jinbidlu kontinwament. Eżatt. M'hemmx xans tibni isek relazzjoni. Eżatt, u nistgħu naraw ukoll id-displacement ta' din Rosie u anke id-displacement naħseb jekk jista' jsehek tal-villaġġ innifsu, tal-villaġġ li huwa żgħar li qed jinbidel u li qed dejjem sort of jgħaddi mill-progress jew żvilupp. Żvilupp? Again, ma niftihem ħażin, l-iżvilupp huwa tajjeb. L-iżvilupp huwa tajjeb. Progress, żvilupp. Eżatt, ma kif nafu, ċoe hemm limitu hemm ukoll mod intelligenti ta' kif tagħmel l-iżvilupp u l-progress. Ekku. I mean, jiena xajra vera joġobna x'villaġġ vera żgħir u l-baħar vera sabiħu meta jkun mal-temp vera jkun b'saħħtu l-baħar il-river nħu imqalleb il-kelma li kont tfittex moħħi kien imqalleb. Vera jkun ħaġa fenomenu sabiħ li tara. Francesco, nixtieq ngħaddi nitkellem fuq kollox jeħel magħna il-ġabra tiegħek ta' poeżiji. Jien ħansejħilhom poeżiji. Kitbiet hija. Kitbiet, all right. Jiena laqatni ħafna kollox jeħel magħna. Rajtu darbtejn wara xulxin ngħidlek il-veritax. Kien hemm ħafna biċċiet li xtaqt nerġa' naqrom għal fatt li laqtuni ħafna. Għajdi nafti dwar dan il-proġett, naf li għandek ukoll numru ta' illustrazzjonijiet ta' Daniel Sant. Tajdina naqra dwar. Kif dak. Mela, kollox il-mana kien proġett interessanti għax beda fi żmien il-COVID. Good old friend. Eżatt. Beda fi żmien il-COVID għas simpli raġuni li kelli dawn il-kitbiet u bdejt induna li nista' naqadhom barra li f'dak iż-żmiet kont ukoll għaddej minn proċess ta' terapija. U żajt anki l-kitba bħala mezz terapeutiku
u anki flimkien ma' terapista tiegħi jiddiskutejna dal-kitbiet, eċċetra, kif jgħinu, eċċetra. Mela confessional poet, Eżatt. 60s, jiġifieri. Influencer. Rara kbira dak il-ktib. Xejn, imbagħad ġbarna dal-kitbiet, għaddejt il-manuskritt il-Merlin biex nara joġobhom xi publikaw, u oġobhom ħafna u ddeċidew li jippubblikawh. Ippubblikajtu l-ktib għal żewġ raġunijiet. Primarjament, ippubblikajtu għalija nnifsi, għax jiena l-kitba tenni nesprimi u tenni xinnara l-emozzjoni tiegħi fuq il-karta tenni nifhem aħjar l-emozzjonijiet tiegħi. U pubblikajtu wkoll għax jiena u nikdbu ħsibt li jiena waħdi li qed inħożha l-emozzjonijiet. Għax huma emozzjonijiet naqab saħħithom, li ħafna nies mhux ħajġejdu lek fiċċek isma' qed inħoss il-ħaġa jew għaddej minn dil-ħaġa. U xejn, u rrid nuri biex min jaqrah u għaddej minn l-istess jgħid okej m'iniex waħdi and there's actually a way out of it. Infatti, meta pubblikajt ma nafx kemm il-persuna ċemplit li, eċċetra, qalt li anki jiena għaddejt minn xi ismu thank you, eċċetra. Ġifieri, again, jien nemmen ħafna wkoll f'kidba li għandha impatt soċjali jew li tista' b'xi mod jortejn lin-nies. Ġifieri, dik kienet l-idea ta' warajh bażikament. Le, jiena laqatni għal ħafna affarijiet li inti issemmi f'din il-ġabra fil-fatt laqtuni wkoll l-angolu ħan jaħlu hekk LGBT laħat fih ovvjament. Per eżempju jiena anke meta konna żgħar naħseb jien ma kellix kidba li forsi nista' nirrelata magħha. Mhux taqt li fil-eterota Maltija jkollna aktar kidba li tkun aħna jiena bħal persuna LGBT nista' nirrelata magħha. U kidba diversa wkoll mhux fis-sens dejjem l-istess. Fis-sens ta' ma rridx nistama' ħażin imma mhux kidba li ambjentata pereżempju jiena naqra ħafna queer literature imma as much as I can relate I sometimes don't. Għal fatt li huma pereżempju ġo ċertu settings li jiena m'għandix idea ta' ikunu ambjentati l-Amerika, pereżempju ġo xi villaġġ. Alright, tifhem l-idea ta' villaġġ u tifhem l-idea ta' sort of small-mindedness. Ukoll imma ċertu affarijiet isek allura vera lokali li dan kien lokali u anke l-postijiet li semmejt u tagħmel ħafna referenzi għall affarijiet lokali li ovvjament il-ġabra tinstema lokali jew tidher lokali li jiena laqtuni ħafna. Tista' tgħidli xi ħaġa fuq l-illustrazzjonijiet? Ija, mela. Kelma mhux seddu l-illustrazzjonijiet. Mela, li bażikament meta bdejt nikdbu kelli kollega meta konna għallem San Anton, kelli kollega tax-xogħol li kienet Twitter, kienet tagħmel l-illustrazzjonijiet li hija Daniel Sant, u kont rajta tagħmel dawn u xejdulhom stick figure drawing naħseb jgħidulhom. Anyway, u innotajt li jaqblu ħafna mal-kidba tiegħi, x'hemm anki l-idea minimalistika fija, anki l-kidba tiegħi ftit minimalista. U xejn, u provajna naħdmu flimkien l-ewwel ma kienx pereżempju l-ewwel ktib tiegħi mbagħad pitretti, kienet aktar proċess li kien hemm jien kon nibgħat il-ftit kienet tibgħat li ftit u konna nippruvaw kemm jista' jkun x'ismu. Hemm xejn u ingħaqad, infatti l-idea hija u hemm linja dejjem għaddejja fil-ktieb. Infatti jekk tħares il-ktieb anke mill-ġemp tiegħu jisu dik il-linja tal-heartbeat ngħidilha jiena. Xi l-linja qisha ħajti għax huwa l-ktieb m'hemm xejn li jaqdu pratikament l-uniku ħaġa li taqdu huwa żmien. Huwa ktieb realistiku ħafna. Anki l-kulur tal-ktieb, il-kulur tal-ktieb morna l-kulur tal-ġilda tiegħi pereżempju. Ġifieri hemm pruvajna kemm jista' jkun ikun ktieb reali, uman. U għalhekk meta ġejta għażilt ukoll tal-Arakallejja jiena għax jien jogħġobni ħafna fil-letteratura l-aspett uman. Ma bżajx tikteb xi daqshekk jew tippubblika li tikteb mod imma li tippubblika mod. Le, jiena kont imwerwer ġifieri. Jiena kont imwerwer ġifieri. Ta' vera kont imwerwer. Kont vera aġitat. Jiena kont imwerwer għax ma kontx rajt ħaġa simili hawn Malta bħalu. U tu kont naf li dan inti meta taqsam ċertu affarijiet li huma vera vera personali int ħadd titfek fi stat li huwa vulnerabbli wkoll mas-soċjetà ta' madwarek. Jiena kont imwerwer ġista saqsit sħabi, saqsin minn trid, jiena kont imwerwer. Imma mbagħad anki b'għajnuna ta' sħabi, b'għajnuna anki tal-Merlin stess li dejjem sapportjawni eċċetera.
okay, hemm ir-riskju vera li ħan nidher vulnerabbli, eċetera. Ma huwa parti mill-esperjenza tal-ktieb bażikament. ċe jien nemmen ħafna fija dik il-ħaġa li l-kittieba jekk il-kitba qed tikteb beżek xi ftit naħseb huwa sinjal tajjeb mhux ħażin. L-idea ta' tabu, l-idea li ma jiena mhux fil-kitba biss naħseb fl-arti kollha li l-arti xkultant għandna dak li rwoli li bil-mod il-mod minn taħt mod ta' protesta anke forsi tkisser ċertu tabu għana fis-soċjetà. Oġbitni kif għadda kif poġġejt il-klim li fil-fatt jiena meta nħares lura li ċertu kitbit li nagħmel jiena dejjem ngħid illallu dak il-vers pereżempju vera tipo kif ħareġ jew minn fejġi fis-sens taf kif jiġifieri naf x'inti tajtu anka hawnhekk fis-sens jekk titkellem fuq tabu, inti qed titkellem hawnhekk fil-din il-ġabra kol xi ħelmana għandek anka biċċiet li jitrattaw is-sess bejn żewġ irġiel, pereżempju li ħafna nies ħajsibu xokkanti jew disgustanti jew hekk imma hija parti. Le, eżatt, pereżempju anke fil-letteratura naftit nuqqas sessualità maskili, speċjalment bejn żewġ irġiel, jew anke li jekk niġu biex nitkellmu fuq anki s-saħħa mentali, eċċetera, nidħol fiha wkoll, ċe suicidju pereżempju, self-harm, eċċetera. U ovvjament, again, da suġġetti trattajthom bl-għajnuna anke tat-terapista tiegħi, eċċetera, tal-esperjenzi kollha li għaddejt minnhom, imma il-punt ewlieni tiegħu kien li isma' jekk inti qed taqra dal-ktieb m'intix waħdek. Ġifieri dawn huma affarijiet li jiġru li huma esperjenza umana finalment. U li hemm it-tools kollha li inti tista' tellibhom dal-affarijiet eċċetera. Imma naħseb it-tabu huwa ħażin għax qisu ma jħallinix nitkellmu fuq għal-ħaġa. Meta inti qisek tibda tkisser dak it-tabu n-nies jibdew jitkellmu fuqha u tinnormalizza mhux bħala xi ħaġa tajba, ma tinnormalizza bħala n-nies li jfittxu l-għajnuna. Naħseb huwa l-irwol tal-arti u tal-letteratura nemmen jien ukoll dik il-ħaġa. Le, again, huwa l-perspettiva tiegħi. Ovvjament hija l-perspettiva tiegħi kif nara l-arti u l-letteratura. Le, jiena jekk tħares lejn letteratura Ingliża Amerikana u mill-Ingilterra hemm il-confessionalism li huwa mhux tal-li hemm confessionalism hemm post-confessionalism li huwa moviment li kompla wara l-confessionalism ċertu tibdiliet li alright ma jibqgħux daqshekk personali l-poeżiji imma jibqgħu jitkellmu fuq affarijiet personali. Jiġifieri huwa moviment li tal-letteratura vera importanti. U hemmhekk fejn ħarġet l-autobiographical eye u l-lyric eye u dawn l-affarijiet. Ħaġa oħra li nemmen għax qed issemmi l-autobiografiku jiena għalkemm il-ktieb huwa autobiografiku nemmen illi meta l-bniedem verament jidħol ġo fin-nifsu u actually nanalizzaw li nfusna ndunaw li aħna kollha l-istess. Fis-sens li pereżempju illi kollha nixtiequ l-imħabba jew kollha nixtiequ li niġu maħbuba, ġifieri hemm ċertu qishom veritajiet illi jekk tħaffer għalhekk dak huwa s-sabiħ tal-autobiografiku nemmen jien. Għax hekk vera tħaffer xejn mu autobiografiku għax naħseb hemm ċertu veritajiet li kulħadd jista' jirrelata magħhom. Alright. Punt interessanti ħafna. Għax bat autobiografiku nixtieq nitkellem fuq imma qed nibża ngħid il-verità. Naħseb fuq. Aħseb. Mbagħad inkellmek ba' email jew chat għax bellaħtni kważi. Jiena xtaqt nistaqsi xi ġafu l-isem tal-ġabra. Jien għandi ipotezi, ma. Le, ħanisma li Mela, ħaġa interessanti ktib fil-bidu ma kienx jismu kollox xeħen maħna. Dak kien jismu dak li nħoss. Mbagħad Chris, SEO tal-Merlin li jaqra l-kodba għal jisma naħseb għal nibluħ it-titlu kollu raġun. Għax kien meta t-titlu dak li nħoss kien naqqa jisu jinħas naqqa xaħat li qed iħoss xaħġa li jisu ħajpritka xaħġa oħra ħanejdu hekk. Mbagħad xejn, mbagħad qatt naħseb ftit kien hemm xi tliet titli oħra u qed minnhom kien Zvok minn għalija u qed minnhom kien kollox xi ħelmana u liħor nsejġ kien. Anyway, u għażliet kollox xi ħelmana l-idea ġiet għax aħna għandna din l-idea fis-soċjetà
Speċjalment meta nkunu għadna żgħar, għarax l-istess. Naħseb. Għarax l-istess, speċjalment meta nkunu żgħar aħna jgħiduna wija kollox jgħaddi jew isma' tikber u tinsa pereżempju. Għana dik l-istruzzjoni li meta tikber inti tinsa, inti mu vera xejn, ċe l-psikoloġija turik li ħafna drabi l-ewwel 10 snin ta' ħajjitna it-tfulija li jiġri meta aħna nikbru u r-riżultat ta' dawk l-ewwel 10 snin, hekk qed juru l-istudji eċetera. U għalhekk jiena ktibtu kollox jeħelmana, ma jfissirx inti tibqa' mwaħħal mal-passat, ma fil-verità, kollox jeħelmana u kollox jaffettwana. So dik l-idea li din il-mitt li kollox jgħaddi. Le, jiena kelli idea daqsxejn differenti. Le, letteratura mhux għall-interpretazzjoni. Jiena ħatta li sort of ir-rabja li jien ħatta b'mod negattiv rather milli ħaġa pożittiva. Allura ħatta fis-sens ta' li jissu jekk it-tabu u l-affarijiet fis-soċjetà li għandhom li jiġru jinnaf omofobija pereżempju jew dawn l-affarijiet jaħlu magħna fis-sens ta' jamluna aktar irrabjati fil-verità. Infatti l-ktieb hekk niftu l-ewwel ħaġa li ngħid fil-ktieb isma' dan il-ktieb għalkemm jiena unikdbu kont irrabjat forsi ċerti momenti għadni mhux xi vendikazzjoni ma' xi ħadd lanqas xejn, anzi imma rrid nuri din rabja li tiġi kreata minn soċjetà li hija inġusta finalment. Fil-verità is-soċjetà tkun dejjem inġusta minn nies li huma differenti minn normali, hemm dejjem il-minoranzi huma dejjem dawk li jbagħtu fil-verità. U vera, kollox jeħel magħna. Kollox jeħel magħna. Francesco, hemm fil-futur hemm xi qed taħdem fuq xi kitbiet bħalissa. Le, kitbiet xkultant nifrustra ftit ruħi għax xkultant l-ispirazzjoni qed tkun diffiċli. Imma le hemm kitbiet il-challenge li inti once tippubblika ktib daqshekk li huwa daqshekk personali. Il-pass li jmiss xinu. Eżatt, ġivi tkompli aktar tħaffer jew nkella forsi tieħu movement jew direzzjoni differenti. Ġifieri, le, ma jien ħobb nippubblika regolarment anki online, eċetera, ma affarijiet li jkunu qed jiġru fis-soċjetà Maltija. Again, jiena fissat fuq l-impatt soċjali tal-arti u tal-letteratura. Għalhekk inti manager kulturali. Immeħem, ma ċe nemmen ħafna fis-saħħa tal-arti biex tena nikbru bħala ħsieb soċjali, ġifieri. Imma m'hemmx ċe hemm bidu ħata proġetti m'għadhom wisq fil-bidu biex nitkellem fuq. Le. Jiena ili nikteb ħafna snin u kollox għadu hemm fil-bidu. Ma senti miss dal-podcast kollha. Għaddejjin. Le, huwa proċess, il-kitba huwa proċess, huwa sabiħ għax kulħadd naħseb jasal f'punti differenti meta jiġi biex jippubblika so. U kif telep il-blockage fis-sens għax inti kif diffiċli ħafna, pereżempju jiena l-ambjent jaffettwani ħafna. L-ambjent jaffettwani ħafna u għalhekk forsi ninħara wkoll meta jsir ċertu tkissir tal-ambjent li mhux healthy bl-ebda mod tas-soċjetà. L-ambjent jaffettwani ħafna drabi li nagħmel immur nimxi imma. Immur nimxi f'posti huwa sabiħ idealment. Dan il-baħar jew f'post li huwa kwiet. Imma bħala kidba jien tiġini hija random ħafna il-mod kif tiġi l-balja. M'hemmx xi metodu partikolari eċċetera. Anzi meta nipprova xi metodu aktar nifrustra ruħi. Le, jiena ħaġa li provajt il-ħadmet u li meta neħel u nibda nfisser ruħi għax weħilt, naqbad xeba ġabri tal-poezija u nibda naqra kemm nifla poezija random. Imma mhux jiġifieri pereżempju naqra cover to cover, naqbad poezija, naqra hekk, u mbagħad immur għal poezija oħra minn poeta jew poetessa oħra, hekk nagħmel. Ġifieri u vera sibtu proċess fil-fatt il-ġabri tal-poezija taqaw li nħobb naqra mhumiex fil-library shelf. Għandhom library shelf għal-jom, just in case biex ikolli bżonn naħraġ għal-jom. Francesco, grazzi tal-li kont magħna, vera ħadd gost li nitkellem miegħek u nawguralek. Grazzi ħafna. Kidbit oħrajn. U nawguraw ukoll lilek għal dal-poddat. Grazzi. Idea tajba ħafna.
Marka paġna jixxandar kull nhar ta' tlieta fis-sitta fuq YouTube, il-paġna Facebook tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib u Malta Today. U bħal audio sibuh fuq Spotify u Apple Podcasts. Infakkarkom fil-Festival Nazzjonali tal-Ktib bejn 23 u 27 ta' Novembru li ħajsir fl-MFCC. Grazzi tal-li kontu magħna, narawkom il-ġimgħa li d-dieħla.